Stħarriġ tal-Eurobarometer f'27 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea juri li 46% f'Malta iħossu li t-taxxi f'Malta għandhom jibqgħu kif huma li jfisser li dan huwa b'20% ogħla minn dak li rispondew iċ-ċittadini Ewropej. B'26% biss stqarrew li t-taxxi tagħhom għandhom jibqgħu kif huma u 39% jemmnu li t-taxxi f'pajjiżhom huma għoljin wisq u li għandhom jitbaxxew anki jekk dan jaffettwa ħażin fil-livell provdut tas-servizz pubbliku f'pajjiżhom. L-istħarriġ wera li 19% biss tal-Maltin jixtiequ żieda fit-taxxi biex jitjieb is-servizz pubbliku, persentaġġ baxx meta mqabbel ma' 27% tas-sentiment taċ-ċittadini Ewropej. L-aktar ċittadini Ewropej li huma favur taxxi ogħla huma dawk fl-Iżvezja u Spanja b'42% u l-Finlandja b'40%. L-istħarriġ wera li kienu biss 31% taċ-ċittadini Maltin li jħossu li t-taxxi f'Malta huma wisq għolja. Mistoqsija li ma taxxi għandhom jitnaqsu, 56% tal-Maltin irrispondew li għandha titnaqqas it-taxxa fuq id-dħul. Jiġifieri 2% biss ogħla mill-medja ta' dak li rispondew iċ-ċittadini Ewropej b'54%. Meta l-Maltin ġew mistoqsija li ma taxxi għandhom jolew biex dawn jikkumpensaw is-servizzi pubbliċi, 53% tal-Maltin wieġbu li t-taxxi għandhom jolew fuq l-alkoħol u t-tabak, tweġiba li tqarreb lejn is-sentiment ta' ċittadini Ewropej b'48%. Mistoqsija dwar jekk jifhmux is-sistema fiskali tal-pajjiż, 15% tal-Maltin wieġbu li għandhom għarfien tajjeb, filwaqt li fl-Unjoni Ewropea dan huwa ta' 35%. Mistoqsija dwar jekk il-Maltin iħallsu x'taxxa skont il-livell tal-introjtu tagħhom, 31% jaqblu ma' dan, filwaqt li fl-Unjoni Ewropea ir-rispons kien ferm inqas, dak ta' 20%. L-istħarriġ juri li persentaġġ għoli ta' 67% tal-Maltin jemmnu li dawk li jaqalawha tajjeb għandu jkollhom taxxa miżjuda oħra, sentiment simili għal dak ta' ċittadini Ewropej li jimmarka 65%. Dwar kemm hu faċli li wieħed jimla l-formula tat-taxxa, 45% tal-Maltin qalu li dan huwa faċli, li ma sentiment huwa aktar baxx minn dak tal-Unjoni Ewropea li jimmarka 49%. 71% jemmnu li għandu jkun hemm aktar taxxi għolja fuq prodotti li jagħmlu ħsara lill-ambjent u 53% tal-Maltin jemmnu li għandu jsir aktar sforz biex tiġi missil tal-evażjoni tat-taxxa.